F'San Ġiljan, il-Prim Ministru Robert Abela nawgura l-ftuħ uffiċjali tal-lukanda Hyatt Centric Malta, mmexxija mill-Grupp Malti Jewel. Dr. Abela remarka li l-ftuħ ta' din il-lukanda jiċet l-ispirtu imprenditorjali b'saħħtu f'pajjiżna li kompli jmexxi l-investiment u l-opportunitajiet kif ukoll huwa simbolu ta' fiduċja fil-futur ta' pajjiżna. Hyatt Centric Malta li fija 170 kamra, apparti li toffri lil viżitaturi ospitalità ta' livell dinji tisidinhom ukoll li jiskopru rikkezzi tal-wirt Malti b'esperjenzi li jagħmlu lil pajjiżna speċjali. Dr. Abela remarka kif din il-lukanda tirrifletti l-evoluzzjoni tal-industrija turistika lejn esperjenzi personalizzati u autentiċi. Wiegħed li l-Gvern isib jappoġġja investimenti bħal dawn li jħolqu impjiegi ta' kwalità u li jtejbu l-prodott turistiku. Hawnhekk Dr. Abela sostna wkoll li l-Gvern se jkompli jipprovdi stabilità fis-settur tal-enerġija, anke billi jipprovdi biżżejjed provvista ta' gass u fuel tal-avjazzjoni biex jiġi assigurat li l-industrija tal-avjazzjoni u t-turiżmu ikomplu għaddejjin mingħajr skossi. Semma kif diversi aġenziji internazzjonali ta' klassifikazzjoni tal-kreditu konfermaw l-ekonomija b'saħħitha f'pajjiżna. Dr. Abela spjega li dawn ir-riżultati jistgħu jintlaħqu biss permezz ta' kollaborazzjoni kontinwa bejn il-Gvern u l-operaturi tan-negozju f'Malta. Il-Ministru għat-Turiżmu Ġewwed Abela ddeskriva dan l-investiment bħala turija ta' konfidenza fil-futur ta' Malta fis-settur tat-turiżmu u r-riżors umani li jmexxih. Direttur ta' Jewel Group Adrian Muscat ġie kwotat jgħid li riformi li mexxa l-Gvern fil-qasam tat-turiżmu qed iwasslu għal tisħiħ f'din l-industrija.